Żgħażagħ minn oqsma differenti naqdu f'appell wieħed favur id-dħul tad-divorzju. Moviment li qiegħed jappella b'mod dirett liż-żgħażagħ anki b'diskussjoni u spazju għal mistoqsijiet online. Nikita Zammita Lamango tgħid li wasal iż-żmien biex dan id-dritt ċivili jidħol f'pajjiżna u li ċertu apatija fuq kwistjoni tant importanti bħad-divorzju trid tingħeleb. Cyrus Engerer qal li l-liġi biex ikollna d-divorzju ser ikollha impatt pożittiv jekk tiddaħħal. Qal li għalkemm 7 snin ilu pajjiżna qaliva dħul ta' Malta fl-Unjoni Ewropea, il-prinċipji Ewropej ta' solidarjetà u tolleranza jidher li ma ġewx adottati għal kollox f'pajjiżna. Għaldaqstant qal Cyrus Engerer wasal iż-żmien biex ġaqal darb'oħra ngħidu iva din id-darba għad-divorzju. Ma dawn hemm ukoll uċuħ ta' personalitajiet magħrufa. Naħseb dan huwa l-mument fejn iż-żgħażagħ mod partikolari bil-vot tagħhom jistgħu jagħtu messaġġ illi d-divorzju għandu jingħata bħala dritt ċivili lil dawk il-koppji illi nagħmel enfasi mhux b'kapriċċ, mhux qed ngħidu divorzju għal Britney Spears li wara ftit sigħat tiddivorzja, imma relazzjoni li tkun ma rnexxitx għal raġunijiet li huma b'saħħithom. Tant naf nies li qed ibatu għax propjament mhumiex m'għandhomx id-dritt tad-divorzju. Li tkun vera bla dem biex taqbad it-triq u tgħid li, fimt, allura ħajkolli bil-qalbi ġifieri nara x'nagħmel naf li hemm ħafna żgħażagħ li jħobbuna, fimt, u minn hawn appella il-kull min ġifieri hemm f'dak li nagħmlu normali, forsi anke din id-darba jisma' minni u jmur jivvota iva. Nemmen li f'din l-okkażjoni wkoll ta' referendum ta' divorzju hemm bżonn li noħorġu nivvotaw, ġifieri li nuru l-opinjoni tagħna kemm jekk aħna favur u kemm jekk aħna kontra, però jekk aħna favur, ovvjament forsi jekk bħali m'għandix ħsieb li niżżewweġ, ovvjament bħalissa, però il-qudiem ma nafx niġi bżonn, ġifieri ovvjament nemmen li għandu jkolli l-għażla wkoll. L-ewwel attività ta' dan il-moviment se ssir nhar is-sibt li ġej fi Pjazza Sant'Anna f'Taslima. Preżenti għalija ser ikun hemm ukoll personalitajiet oħra bħal John Bandi, Pablo Mikallef, DJ Gianni, Joseph Armani u Xandru Grek.